Raġel li kien vittma ta' serqa mhux talli għala xeba mill-ħallalin, iżda saħansitra spiċċa mkaxkar 60 metru taħt il-vettura tagħhom. Il-każ seħħ aktar kmieni dan ix-xahar fi triq is-Serkin fil-Marsa meta Lamin Jammeh ta' 43 sena mix-Xajra u Lian Ċalbi ta' 30 sena minn San Ġwan attakkaw u sawtu lill-vittma biex ħadulu baggalja mimlija b'4,000 € fi flus kontanti. Minkejja dan ir-raġel li rnexxielu jasal sal-karozza tal-akkużati u fetaħ il-bieba iżda kien hawn li Jammeh saq b'mod perikolus u għal 60 metru kaxkar lill-vittma mal-karozza. L-akkużati baqgħu miżmuma arrestati kif Jammeh huwa riċediv waqt li Ċalbi kisret il-kundizzjonijiet ta' sentenza preċedenti. Il-kura u l-kustodja ta' tifla ġew fdati lill-omma wara li fil-qorti ħareġ li r-raġel ipprefera jmur jitmaq tates waqt li s-sieħba tiegħu kienet titwellet. Anke wara t-twelid ta' bintu, ir-raġel dam jiem biex mar jara l-ewwel darba. Bir-relazzjoni tagħhom li kienet intemmet, l-om spiss kienet tistiednu jmur jara lit-tifla iżda spiss ma kienx jagħmel dan, tant li għadda perjodu fejn ma raqat u lanqas kien jieħu regali fil-birthday tagħha jew fil-miljiet. Fil-qorti ħareġ ukoll li meta kienet mal-missier, it-tifla kienet titħalla fil-periklu tant li darba minnhom tħalliet fil-banju b'sikkina qrib tagħha u apparat elettroniku ħdejn l-ilma. Il-missier moġġezzjonax li l-kura u l-kustodja tat-tifla jgħaddu għand l-omm iżda talab li jibqa' jkollu aċċess għaliha li ma talba ntlaqet u l-laqgħat se jsiru taħt supervizjoni tal-Aġenzija Appoġġ u kien ordnat iħallas ukoll manteniment ta' 200 € fix-xahar. Libjan li wasal f'Malta tlieta ra flusu jinżlu minn aktar minn 25,500 € għal 4,700 € wara li nqabad mid-dwana jġor somma kontanti aktar minn dik permissibbli bil-liġi. Bil-qorti ħareġ li Azam Mohammed Omar Al-Kaber ġie f'Malta biex jiffirma ftehim preliminari ta' xiri ta' proprjetà u dawn il-flus kienu marbuta ma' dan il-ftehim. Minn barra l-konfiska ta' aktar minn 15,500 € il-Libjan ġie multat aktar minn 6,300 € oħra. Ruth Borda li fil-passat affaċċjat akkużi ta' serq intbatet 9 xhur ħabs wara li nqabdet fil-pussess tal-eroina u l-kokaina f'ammonti li jindikaw li ma kinux għall-użu personali tagħha. Il-qorti nnotat li Borda mettit fi stadju bikri u kooperat mal-pulizija tant li aktar xi tresqu aktar persuni brabta ma' traffikar ta' droga. Jista' tingħata wkoll għajnuna biex tiegħleb il-problemi ta' droga.